Il-ġraja tal-Ħelsien ta' din is-sena hi waħda speċjali għax propju taħbad fl-istess jiem li l-Partit Laburista għamel l-akbar rebħa elettorali sa mill-indipendenza l-hawn. Għal dan il-għan lejlit jum Malta ħilsa il-Partit Laburista se jkun qed jorganizza ċelebrazzjoni li se tfakkar il-ġraja tal-Ħelsien tal-1979 kisba tal-Perit Domintov u din ir-rebħa elettorali ta' kważi 40,000 vot, rebħa li saret taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela. Iċ-ċelebrazzjoni se ssir l-4 filgħaxija bis-swit il-Monument tal-Ħelsien f'Xatt ir-Risq fil-Birgu. Il-Perit William Lewis, segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista, saħaq li bħassoltu l-Partit Laburista qed jorganizza spettaklu qabel id-diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela. Kollox se jibda fis-6 ta' filgħaxija. Meħ nibdew b'numru ta' DJs, u mbagħad jkollna numru ta' kantanti stabilita li ġarajna fil-kunċert ta' qabel elezzjoni, imma wkoll komplejna nżidu il-kantanti stabiliti għax il-Partit Laburista dejjem ta' spazju l-artisti Maltin u hawnhekk anke fiċ-ċelebrazzjoni ħankomplu nagħtuhom dal-ispazju. Biex imbagħad il-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru Roberta Bela illi wara id-diskors tiegħu jixel it-torċa jixel l-urna fuq l-għolja tal-Ħelsien u jpoġġi l-fjuri fuq il-monument biex nagħtu ġieħ il-Malta ħilsa. Ġala darba mistenni li l-pubbliku jattendi biħġaru għal din l-attività sabiex jiċċelebra uħud mill-akbar żewġ kisbiet tal-Partit Laburista qed isiru l-arranġamenti sabiex dak li jkun jasal b'mod faċli. Fatt il-komitati wkoll qed jorganizzaw il-trasport għal dan l-attività ta' da ġifieri minn għadu ma kellimhomx jagħmel kuntatt mal-komitati lokali biex jaslu hawnhekk bit-trasport li ħajkun qed jiġi organizzat, kif ukoll aħna bħala partit qed nagħmlu l-arranġamenti biex jintużaw il-parkeġġi kollha li hawn fiż-żona madwar il-Birgu biex bekk ikunu jistgħu jiġu u jisegwu l-attività li qed nippreparaw għal għada wara l-ofsinhar. Għal din l-attività se jkunu qed jingħalqu it-triq tan-niżla ewlenija li twassal għal ħdejn il-Monument tal-Ħelsien u kif ukoll ix-Xatt tal-Birgu.